Ebda tmiem għal martirju li qed jiffaċċjaw eluf ta' familji minn Witilajn sal-Most tan-Naxxar u San Pawl tat-Tarġa, miż-Żejtuna l-Ħal Tarxin, Ħażabbar ta' Sliema, San Ġwan, Ħażebbuġ, San Ġiljan u partijiet minn Ħal Qormi, kollha bla dawl, dan apparti li anke l-ilma f'ħafna rħula waqaf kompletament. Fost diversi nies li jagħmlu kuntatt ma' Net News, persuna partikolari qaltilna li fil-lokalità tan-Naxxar kienu ilhom mingħajr provvista tal-ilma mis-6:30 ta' tnejn filgħaxija, filwaqt li l-provvista tal-elettriku marret fis-7 ta' filgħodu. Persuna oħra spjegat kif qattet il-5 lejl konsekuttiv mingħajr dawl, dan filwaqt li bost oħrajn qalulna illi ma jistax ikun li l-affarijiet jibqgħu sejrin hekk, sitwazzjoni li qed toħloq ansjetà kbira. Ħafna jinsabu ferm inkwetati minħabba l-anzjani, minħabba dawk li għandhom kundizzjoni medika, kif ukoll l-annimali domestiċi, sitwazzjoni li persistiet minkejja li l-ħadd il-Prim Ministru wiegħed lill-poplu li kollox kien ġie lura n-normal. Il-sitwazzjoni tad-dawl issa tal-provvista ġiet ripristinata madwar il-gżira. U fil-waqt li l-Gvern qed iwaħħal fis-sħana u fit-temperatura tat-tarmak jidher li anke din hija ħrafa li nħolqot minn Kastilja, tant li anke esponenti tal-Labor ta' snin passati igidbu din l-invenzjoni. Kif kien stqar l-eks Ministru Laburista Charles Boħaġar ma' Super One b'kuntrast ma' dak il qala bela nhar il-Ħadd li għadda. Dit sħan qatt ma tista' ġi trasmessa l-isfel għal ġol cables xi hemm distanza bejn il-cables infushom u l-wiċċ tat-tarmak. It-tisħin tat-tarmak, it-tisħin tal-art fuq fejn għandek il-cables għaddejjin jinżel l-isfel u joħloq sħana madwar il-cable li flimkien mal-sħana li jiġġenera l-kurrent li b'mod normali jkun għaddej minnhom, allura hemmhekk toħloq dak illi ġara. Il-sħana li jista' jkollu t-tarmak u vera t-tarmak jista' bisħana jirtab, però dit sħan qatt ma tista' ġi trasmessa l-isfel għal ġol cables xi hemm distanza bejn il-cables infushom u l-wiċċ tat-tarmak. Intant quddiem din il-kriżi tad-dawl il-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jirreżisti li jitlaqqa l-Parlament b'mod urġenti. Mhux l-istess jista' jingħad għall-Kamra tal-Kummerċ illi talbet sabiex l-MCSD jitlaqqa b'urġenza għaliex din is-sitwazzjoni fi kliem iċ-Chamber innifisha ħallit pajjiż sħiħ paralizzat. Il-Kamra tal-Kummerċ saħqet illi l-poplu u pajjiżna jeħtieġ pjan fit-tul qabel ikun tard wisq.